Raġel ta' 27 sena li jismu ma jistax xandar fuq ordni tal-qorti baqa' jinżam arrestat wara li ġimix li bakkużi ta' violenza domestika fuq it-tfajla li qed iġġorri t-tarbija tiegħu u għomma. Ir-raġel tresaq il orti wara li jumejn ilu daħal rapportant l-iskwadra ta' kontra l-violenza domestika tal-pulizija fuq teddit u bizzam il vitma tfajla ta' 15 sena li għandha seċurt għala u omma. Jirriżulta li tfajla kienet qed tirċivi messaġġi ta' terza persuna fuq Facebook, raġel ta' 61 sena li jirriżulta Li huwa ħabib tal-imputat. Fil-mesaġġi kien hemm miktub li jekk tmiss marra ġel ieħor iqatta lilgħu l familta jaħraquilhom il-karozza u jeħra il-karozza bomma fija. Wara li ġewi konfermati dawn il-messagġi, il, il t-kelmet ma' terza persuna li qal li s-sellef fil-mobile tijaw biex l-akkużat ikun jista' jibat li tfajla. Viżibilment aġitat fl-awla l-imputat wieġeb mhux għal l-akkużi miġuba kontrih u saret talba l mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba natura gravi ta' rejat li u l-karattru tal-imputat li diġà tressaq darbuhra fuq akkużi ta' violenza domestika fuq l-allegata vittma u omma. Il-qorti tal mill-arrest minħabba li l-allegat sar wara li tal L-imputat kien diġajna tal-benefiċċju ta' dubju u nħarġ anki ordni ta' protezzjoni fil konfronta l istess vittma meta kienet diġat ila. Stefan Kutajer ta' 39 sena minn San Pawl il-Bahar li ma jaħdimx ba' jinżam arrestat, wara li fil-qorti uġeb muxħati għal akkużi li jistawi waslu sa' seba snin ħabs u aktar. Il-raġel ġi akkużat li fl fliklin sera vetura li kienet ipparkjata. Il-polizija sabu l-vetura misru fit triq t-ġrija fil-Marsa u għara fl fl-akwati, ġi arrestat il-raġel. Min li saru fuq u instabu xie oġġetti li kienu fil-vetura misru għak kifu kol turnavit u oġġetti relatati mal abus busta l-kokaina. Fil-pusestija u instabetu ċavetta ta' mutur, li riżulta li kienet ta' mutur l instera l ġemal l-oħra minn Birkirkara. Il-prosekuzzjoni meċja mill ispetturi Tjen Gawċi oġġezzjonat għal Helsin mill-arrest minħabba li l-imputat għandu problema kbira ta' droga u ilu biss ftit xhur li ħareġ mill-ħabs. Il-qorti ċaħdet it-talba l-Helsin mill-arrest u suġġeret li direttur tal-ħabs biex jipprovdi s-servizzi disponibbli għalli l-imputat jindirizza dipendenza li għandu. Darren Gregg ta' 34 sena mill-gżira baqa' jinżamm arrestat wara li jumejn ilu allegatament sa' għal fuq żewġ persuni u darabhom gravi. Il-Maġistrat spjegat li l-imputat l-akkużi li qed jaffaċċja jistgħu waslu sa seba' snin priġunerija u raġel wieġeb mhux Il-prosekuzzjoni meċja mill ispetture Eman spiegat spjegat li l-każ seħħ fi triq fil-gżira meta daħal rapport ta' storbju għajjat u dem art u Dem ristorant. li kienet qed tinstaq waqt li fuq il-bankina kien żewġ individwi li xufier kbir kienet jargumenta maħħom ftit qabel. Hil minnom il karozza staqed blura u saqet federazzjoni ta' kontra traffiku. in nis li kienu fitri indikaw li uħet mil-vit min tlaqat min din il-karotza u daħal f-restorant biex jistahba. hemm ġew elevati filmati mill kamera sta' s-sigurta fejn deret il-karotza ta' mel-tentattiv biex li l individu it vit ma kellu argument ma l-imputat li originarjament seħf kazin. L-ispetturi rimarka li l-argument ma waqaf xem u ma kienx fissahna tal mument għalix kompla minn fejn seħ il-kas oriġinarjament fil-kazin sa' القزيرة. القرطة تتطلب الهلس الملارس من هبال نطورة سارية لكوزي وساكم يجدو الفتم الكاس. Klint merċi għat 34 sena mil-kalkara u ġeb muxħat li jumejnilu fil-fgura kellu fil-pussess tijaw arma tannar munizzjon munizzjon minar licenzja li kienu fil-vettura tijaw. Il-prosekuzzjoni meċxija mill-ispeturi Pol Kamilleri u Antonello Magri oġestjonata l-ħelsin mill-arrest minħabba li fil-post fejna legatament hil il-kas e kienet isir bus mid-droga. Spiegatu ukoll fil-vettura li kienet l-imputat kienem 39 balla ta' pistola bla licenzja. il maġistrat spiegat l-imputat li minn 3 ċur sa snin u il moment wieġeb li mhuwiex ħati. L-qorti laqgħet it-talba l mill-arres fuq diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 1.000 euro u garanzija personali ta' 5000 oħra li ma jsefirx li jiffirma fassa darbtejn fil-ġimgħa u li ma joħroġx mid-dar f'ċertu ħinijiet.